Fiċ-ċentru tal-viżjoni li l-Partit Nazzjonalista għandu għal Malta hemm l-identità nazzjonali, identità li tagħmlilna kburin li aħna Maltin u Għawċin. It-tnejn nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu l-okkażjoni jagħmel żjara lid-dilettanti tal-Karnival li l-kol faħru l-impenn tal-Partit Nazzjonalista favur il-kultura u tradizzjonijiet ta' pajjiżna. Żgur wieħed mill-akbar oqsma li juri u jagħti ċans biex jidher it-talent u allura hija vetrina talent Malti huwa il-Karnival illi niċċelebraw kull sena. Ħadd pjaċir niltaqa' mad-dilettanti illi meta tara x-xogħol tagħhom tista' tgħid li kważi naqqas il-kelma dilettanti mija ideali ma hija ideali kważi huma professjonisti fis-settur għaliex mhux biss għandhom ħafna passjoni u ħila imma x-xogħol tagħhom, it-talent, il-kreattività, l-arti li jesprimu f'dawn il-karrijiet huwa tal-livell straordinarju. Id-dilettanti tal-Karnival kellhom l-okkażjoni jitkellmu miegħu dwar dispjaċir illi għandhom li minħabba l-pandemija tal-Covid il-Karnival kellu jiġi pospost għal darbtejn. Bernard Grech qal li issa wasanna fi żmien li dawn l-attivitajiet kulturali fosthom il-Karnival u l-festi jerġgħu jibdew isiru bil-mod tradizzjonali kif aħna mdorrijin bihom. Huwa żied jgħid li fil-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hemm l-identità nazzjonali, identità li tagħmilna kburin li aħna Maltin. Fost elementi ewlenin tagħha hemm il-lingwa, il-wirt storiku, it-tradizzjonijiet, l-arti, il-kultura, il-festi, il-banet, il-kmamar tan-nar u l-Karnival. Dawn il-koll jaqdu lil bosta Maltin u Għawċin li għandhom passjoni kbira lejn l-identità Maltija u jużaw it-talenti tagħhom sabiex dawn l-oqsma jiġu ndukrati, jibqgħu sostnuti u jingħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Aħna kommessi nibqgħu ninvestu, nibqgħu naħdmu u nibqgħu naraw kif nistgħu nkomplu ngħinu l-Karnival Malti, nibqgħu ngħinu wkoll lil kull min irid ikompli jaħdem f'dan is-settur, lil min irid ikompli juri anki l-arti u t-talent tiegħu u nemmnu wkoll li huwa mhux biss parti mit-tradizzjonijiet tagħna, parti mill-kultura ta' pajjiżna, ma wkoll parti mill-vetrina għat-turist. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna huwa moni b'talenti u kapaċitajiet li tant aħna kburin bihom u li nistgħu inwassluhom f'kull rokna tad-dinja għax dawn huma dak li jirrifletti tassew il-karattru tal-Maltin u l-Għawċin.